Fost l-akbar briju tas-sena ġiet iċċelebrata il-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun bil-marċ tradizzjonali imtella mill-laqda mużikali San Gaetano u laqda mużikali San Giuseppe. U propju fit-tieni ħatta wissu l-Ħamruniżi ċċelebraw bil-kbir il-festa ta' San Gaetano fejn deru evidenti fil-Ħamrun id-dominanza tal-kulur aħmar flimkien ma' dak tal-kulur blu. Iż-żewġ partiti tal-festa fil-Ħamrun. Il-ħomor magħrufa bħala tat-tamal u l-blu magħrufa bħala tal-miskina. Il-festa tal-Ħamrun tibqa' magħrufa għal dan il-marċ li jiġbed eluf ta' persuni minn kull rokna tal-pajjiż. Dan hekk kif għal darba f'sena t-triq prinċipali ta' din il-lokalità magħrufa bħala Stradarjari u li fost l-aktar traffigużi tkun magħluqa għal karozzi biex dak li jkun jiċċelebra fil-libertà. Propju bħal dan iż-żmien is-27 sen ilu twaqqaf One Radio, dak iż-żmien ir-Radju Super One u li l-ewwel trasmissjoni tiegħu saret propju mill-festa tal-Ħamrun. Din is-sena kienet waħda speċjali għal Ħamruniżi li ċċelebraw il-500 sena mid-deritt mistiċi li San Gaetano kellu waqt li kien qed jitlob u jimmedita fil-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma.